Merħba nilqakom għall-edizzjoni oħra tal-programm News.mt. Wara illi l-ġimgħa li għaddiet aħna tajna ħarsa lejn dak illi wetta il-Gvern tul dawn l-aħħar 12-il xahar, imississa li fil-programm tal-lum nagħtu ħarsa lejn ix-xena politika din is-sena. Sena li kienet movimentata mhux ħażin, kif se naraw f'servizz imħejji minn Nicole Buttigieg. News.mt tal-ġimgħa li għaddiet segwejna kif is-sena 2014 kienet sena li matula il-Gvern imbarka fuq riformi kbar. Iżda fis-sfera politika demokratika, il-Gvern ma jaħdimx waħdu u għalhekk il-battibekki politiċi ma naqsux. Anke li din kienet waħda li matula rajna elezzjoni fuq skala nazzjonali. Dan kollu jfisser li l-aħħar 12 xahar jitfgħu dawl ukoll fuq l-Oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. Is-sena bdiet bl-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkun distruttiva l-aħħar fil-każ tal-programm ta' ċittadinanza bl-investiment. Simon Busuttil qal li kien se jirtira ċ-ċittadinanzi ta' min jiksibha taħt dan il-programm. Filwaqt li l-Ewroparlamentari tiegħu marru jħammġu isem pajjiżna mal-Unjoni Ewropea. Quddiem dan kollu l-Gvern Malti ddiskuta mal-Kummissjoni Ewropea u saħansitra il-programm Malti spiċċa l-uniku wieħed approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Kap tal-Oppożizzjoni l-ġimgħat jgħid li dan il-programm huwa legali, illum għandna l-konferma tal-Kummissjoni Ewropea li l-legalità tkun jekk xi ħadd jipprova imiss iċ-ċittadinanzi li ħajnataw minn dan il-programm. Sa issa daħlu iktar minn 300 applikazzjoni taħt dan il-programm. L-aħħar xhur irreġgħu kienu kkaratterizzati minn attakki kontinwi fil-konfront ta' min b'xi mod intażel mill-Gvern biex jikkontribwixxi fit-tmexxija tal-pajjiż. Il-qofol intnaħaq meta ftit ġimgħat qabel elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew il-Partit Nazzjonalista nida album li jixbaħ lil dik tat-tazza tad-dinja. Album li fih poġġa ritratti ta' għexieren ta' persuni li jagħtu kontribut f'diversi oqsma tal-ħajja. Iżda Simon Busuttil u Beppe Fenekadami dawn ma setgħux jikkontribwixxu għax forsi f'xi mument f'ħajjithom esprimew xi simpatija fil-konfront tal-Partit Laburista. Skont Simon Busuttil u biss kompetenti. Fil-fatt fl-eqqel ta' wieħed minn dawn l-attakki sistematiċi waqt il-programm Xarabank, Busuttil kien iffaċċjat b'dettalji żvelati mill-Prim Ministru Joseph Muscat, dettalji li kixfu kif il-kumpanija Europa Research and Consultancy li tagħha kien direttur flimkien ma' persuni oħra viċin il-Partit Nazzjonalista ħadet mal-miljun euro f'direct orders. Kien hawn li qal li ħadhom għax kompetenti. Qed iħawwad il-Prim Ministru. Ħafna jekk joġobkom. Qed iħawwad bejn kompetenza u bejn li u li tintażel wara kompetizzjoni. Iktar minn hekk Busuttil qal li minn dan kollu u messu biss paga minima. Daħħalt fl-aħħar 3 snin li ċċekkjajt inqas mill-minimum wage fis-sena. L-2014 kienet ukoll sena li fiha rajna bidliet fil-Kabinet tal-Ministri, bidliet li waslu riżultati ta' ħatrit importanti li saru u oħrajn kienu frott id-determinazzjoni tal-Prim Ministru li jagħmel bidliet kull fejn kien jemmen li seta' jkun hemm titjib. Żewġ veterani tal-Partit Laburista ma baqgħux jiservu fil-Kabinet minħabba ħatrit importanti li nataw. Merluis Colero Preka inħatret President tar-Repubblika. Kien hemm ħafna, speċjalment mill-Partit Laburista li qaluli li se nkunu tlifna wieħed mill-aqwa elementi ta' dan il-Gvern. Veru. Iżda jien qedtilhom li mhux aħna se nkunu tlifna Ministru, iżda l-Maltin se jkunu rebħu President. Carmenu Vella kien nominat għal Kummissarju Ewropew, nomina li kienet approvata f'Ottubru e kif Vella mar tajjeb fismih quddiem il-membri tal-Parlament Ewropew. Il-President tal-Kummissjoni Jean-Claude Juncker ħatar lil Vella bħala Kummissarju Ewropew għall-Ambjent, is-Sajt u l-Affarijiet Marittimi. Fost il-bidliet ewlenin f'Marzu kien hemm il-ħatra ta' Konrad Mizzi bħala Ministru tas-Saħħa, bi Chris Fern bħala Segretarju Parlamentari. Kien hemm ukoll il-ħatra ta' Edward Zammit Lewis bħala Ministru tat-Turiżmu u Michael Farrugia bħala Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali.
U kienet ukoll sena li fiha l-poplu Malti kien mitlub jażel ir-rappreżentanti tiegħu dan fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan f'elezzjoni li skont il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kellha tagħti ġudizzju fuq il-ħidma tal-Gvern. Għat-tielet darba minn kemm pajjiżna ilu msieħeb fl-Unjoni Ewropea saru l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Elezzjonijiet li saru sena biss wara l-elezzjonijiet ġenerali u għalhekk kienu deskritti bħala elezzjonijiet diffiċli mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-fatt f'pajjiżna dawn l-elezzjonijiet qatt ma ntrebħu mill-partit li kien fil-gvern. Il-Partit Laburista daħal għal dawn l-elezzjonijiet bit-tema Malta Enerġija Pożittiva. U l-Partit Nazzjonalista għażel is-slogan Malta Aħjar. Iżda għal darb'oħra l-Partit Laburista reġa' kiteb l-istorja u rebaħ b'distak kbir. Fil-fatt kiseb 53% tal-voti. Illum hija l-ġurnata illi fija mela għandna Malta tagħna l-koll li qed taħdem, illi qed tirnexxi, illi l-poplu irid il-pożittività u mhux in-negattività. Mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ġew eletti 6 Europarlamentari. Alfred Sant, Mirjam Dalli u Marlin Mizzi għall-Partit Laburista u Roberta Mezzola, Tedesco Trikkas, David Casa u Teris Komodini Kakija għall-Partit Nazzjonalista. Intant Simon Busuttil reġa' mela ċara li kien se jibqa' l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja kritika interna kbira li ffaċċjaw wara dan ir-riżultat. Issa huwa l-mument li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn lil dawk in-nies li huma determinati, illi ma jaqtawx qalbhom, illi ma jaħarbux meta l-partit għandu bżonnhom. Huwa normali illi meta wieħed ikollu riżultat diżappuntanti jista' jaqta' qalbu, jista' jibża, jista' jirrabja. Però r-risposta tagħna hi ejja nibqgħu determinati, ejja ma naqtawx qalbna. We are not for turning. Fost dawk li kellhom kliem ibes għat-tmexxija ta' Simon Busuttil kien hemm in-nutar Ian Castaldi Paris. Meqjus bħala wieħed mill-iktar moderati fil-Partit Nazzjonalista, Castaldi Paris kien ilu sindku ta' ħallija diversi snin, iżda kellu jirriżenja. Bekk minflok jiġbed elementi ġodda l-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil spiċċa jitlef persuni importanti fih danu. Wara ġimgħat ta' skiet Castaldi Paris tal-ewwel kummenti tiegħu fi News.mt meta kien intervistat minn Aleander Balzan. Hawn kellu dan xi jgħid dwar Simon Busuttil. Simon Busuttil huwa biss estensjoni tal-gvern li kellu Gonzi PN. Fl-aħħar 12 xahar inkixfu wkoll każi ta' tmexxija ħażina fi żmien Gvern Nazzjonalista, każi li għalihom ħadd ma refa' ir-responsabilità. U meta Simon Busuttil kien mistoqsi iwieġeb dejjem ħarab milli jagħmel dan. Għal-iktar minn darba, Simon Busuttil għamel dikjarazzjonijiet li permezz tagħhom prova jagħtix jifhem li hu ma kienx parti minn gvern preċedenti. Dan minkejja li kiteb il-manifesti elettorali tal-aħħar żewġ elezzjonijiet ġenerali kien viċi kap u saħansitra delegat speċjali tal-Prim Ministru Laurence Gonzi. U li jgħid li inti għax int kont parti minn dak il-gvern, kulħadd jaf li jiena ma kontx. Iżda anke jekk jgħid li ma kienx parti mill-gvernijiet ta' Laurence Gonzi, Busuttil iddefenda kontinwament l-aġir ta' deputati li kienu ministri f'dak il-gvern. Membri li sal-lum għadhom fuq quddiem tal-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. F'Ottubru li għadda kien żvelat kif kuntratt valur ta' 35 miljun euro kienet aċċettata feed-in tariff b'valur fermola minn dak tas-suq. Din it-tariffa kienet aċċettata mill-Ministeru ta' George Pulicino li mexxa l-proċess kollu brabta ma' dan il-kuntratt li qajjem diversi dubji. Fosthom għaliex bħala parti mill-proċess kienet ippreżentata ittra ta' bank mhux iffirmata fi żmien li l-bank lanqas kien għandu jeżisti. Iffaċċjat b'dan il-każ George Pulicino kellu din id-dikjarazzjoni x'jagħmel.
Jien natif aktar minn kull wieħed minnkom faċċata. Aktar minn kull wieħed minnkom faċċata. Tajjeb. Wara dikjarazzjoni bħal din, ħadd ma jlum lil ġurnalisti li stennew lil Puliccino biex jagħti spjegazzjoni dwar dak li ġara, iżda Puliccino kellu din ir-reazzjoni. Importa tuża edukazzjoni ma' deputat. Saqsik mistoqsija. Meta nieqaf tajjeb minn fuq it-telefon nirrispondik. Kun uża edukazzjoni. Tajjeb, mela żella il-mikrofon x'arroganza ta' maraj. Kontroversja politika oħra nibtet wara li fit-19 ta' Novembru ċertu Paul Sheehan li kien xufier tal-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Manlija kien involut f'inċident ta' traffiku u fih sparatiri. F'dan il-każ il-Prim Ministru Joseph Muscat ħatar bord ta' inkjesta indipendenti komposta minn 3 ex imħalfin. Min rapport li għamlu ħareġ li kien hemm attentat ta' allegat cover-up fil-każ tal-ex xufier Paul Sheehan, għalkemm dan ma kienx wieħed politiku u Manlija fl-ebda ħin ma kien implikat f'cover-up, għalkemm ir-rapport indika x'inhu qasijiet oħrajn. Il-Prim Ministru neħħa lil Manuel Manlija mill-kariga ta' Ministru biex minfloku laħħaq bħala Ministru tal-Intern lil Carmelo Abela. F'dan il-każ għall-ewwel darba f'pajjiżna rajna tinġar ir-responsabilità politika fejn Prim Ministru ma ddejjaqx jieħu deċiżjonijiet. Fl-aħħar hawn gvern illi jieħu deċiżjonijiet. Li fl-aħħar hawn Prim Ministru illi joħodhom id-deċiżjonijiet. Jien tajt il-benefiċċju, rajt li jkun hemm il-fatti kollha li jkunu determinati, imma d-deċiżjonijiet ibsin kemm huma ibsin, u nigarantilkom ma kienx deċiżjoni faċli, toħodhom. F'dan il-każ l-Oppożizzjoni Nazzjonalista reġgħet kienet distruttiva wara li Simon Busuttil ma aċċettax li jkun hu li jaħtar imħallef biex imexxi l-inkjesta indipendenti attakka kemm felaħ lil min kien parti minnha. F'Novembru wkoll il-Partit Nazzjonalista organizza Kunsill Ġenerali b'tema Politika Onesta fejn il-Kap Nazzjonalista tkellem ħafna dwar l-importanza tal-onestà fil-politika. Jien irrid illi fil-politika nimxu sew. Jien nemmen fil-meritokrazija vera. Iżda l-istess waqt li kien qed jiġi organizzat il-Kunsill Ġenerali Politika Onesta, il-Prim Ministru Joseph Muscat żvela kif miż-żieda ta' €500 kull ġimgħa li ħadu l-Ministri u Segretarji Parlamentari fil-leġislatura li għaddiet qegħdin iżommu f'buthom mal-€100,000. Fl-ewwel test tiegħu ta' Politika Onesta, Simon Busuttil qed jaħrab milli jgħid jekk id-deputati nazzjonalisti għandhomx jirritornaw il-flus li żammu. Iva jew le, ħatkun qed tinsisti ma' kull deputat. Ħatkun qed tinsisti ma' kull deputat li jirritorna. Ma nafx għalfejn din l-aggressività, għaliex intkom fil-gvern qegħdin taħna qegħdin fl-oppożizzjoni. Każ ieħor li turi tmexxija xejn trasparenti taħt Gvern Nazzjonalista kien dak tal-eks Ministru Nazzjonalista Carmi Mifsud Bonnici. F'Diċembru l-Prim Ministru Joseph Muscat żvela kif l-2011 Carmi Mifsud Bonnici li kien Ministru tal-Intern indaħal biex waqqaf milli jittieħdu proċeduri dixxiplinarji f'każ ta' mewt ta' persuna. F'dan il-każ ukoll Simon Busuttil iddefenda lil Carmi Mifsud Bonnici. Minkejja li r-rapport inżamm mistur, il-Kap Nazzjonalista wassal biex qal li l-Partit Nazzjonalista diġà ħallas il-prezz ta' dak ir-rapport. Ir-responsabilità politika għall-Partit Nazzjonalista refaħħa bir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Għax kull meta jkun daru mal-ħajt, Simon Busuttil jażel li jgħid li l-Partit Nazzjonalista ġar il-prezz ta' kollox bl-aħħar telfa fl-elezzjoni ġenerali, xi ħaġa li ma tantx jidher jaqbel magħha l-elettorat li skont l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika baqa' jafda iktar lil Joseph Muscat. Saħansitra stħarriġ tal-Eurobarometer fit-tmiem is-sena wera wkoll iċ-ċittadini Maltin huma l-iktar li għandhom fiduċja fil-Gvern miċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Il-persuni li ħadmu f'pajjiżi mill-quta mill-marda Ebola kienu magħżula mill-magazzin influenti Time bħala personalitajiet tas-sena.
U mhux tab xejn meta wieħed iqis li din kienet waħda mill-ġrajiet li ddominat ix-xena internazzjonali tul din l-aħħar sena. Ma kienx biss din il-ġraja li ddominat ix-xena, kif jixed servizz imħejji minn Graziella Camilleri. Mill-Ebola għat-tazza tad-dinja mill-massakru fil-Pakistan għal ġlied tal-Istat Iżlamiku. L-2014 kienet mimlija aħbarijiet illi f'ħakkatajn daru d-dinja, fit-tajjeb u fil-ħażin. 3 traġedji fatali tal-ajru kienu fost l-aħbarijiet illi xukjaw id-dinja. Fit-tnejn minnhom kien hemm involuti 2 ajruplani tal-Malaysia Airlines u ieħor f'inċident ferm iktar riċenti tal-Air Asia. Fi 17 ta' Lulju l-ajruplan tat-Boeing 777 tal-linja tal-ajru tal-Malasja iġġarraf f'Donetsk l-Ukrajina, post li jinsab fil-frontiera mar-Russja. L-ajruplan tat-titjira MH17 kellu fuqu 295 persuna u kien fi triqtu minn Amsterdam lejn Kuala Lumpur fil-Malasja. Esperti qed isostnu li l-ajruplan iġġarraf wara l-intlaqat minn missila sparata fl-ajru minn separatisti favur ir-Russja. Iżda r-Russja qed titfa' r-responsabilità ta' dan l-inċident fuq il-Gvern Ukren. Fil-fatt dan l-inċident seħħ fl-eqel ta' tensjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Tensjonijiet politiċi li ddominaw is-sena u li waslu għal sanzjonijiet mill-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti fil-konfront tar-Russja. F'każ aktar kmieni tul is-sena, ġifieri fit-8 ta' Marzu, 239 passiġġier qabdu l-ajruplan fuq it-titjira MH370 mill-Ajruport Internazzjonali ta' Kuala Lumpur biex jerħula għal Beijing, titjira li qatt ma waslet fid-destinazzjoni. Ġimgħa wara l-għajbien, analiżi tal-komunikazzjoni mis-satelliti iddeterminat li l-ajruplan baqa' jtir għal diversi sigħat u l-aħħar komunikazzjoni saret minn fuq l-Oċean Indjan mill-punent tal-Awstralja. It-tfittxija mingħajr suċċess għal dan l-ajruplan istmata l-iswiet mal-35 miljun euro. Fi ġraja li għalqet is-sena 2014 b'toma morra, ajruplan tal-Air Asia sofra destin simili għal wieħed mill-ajruplani tal-Malaysia Airlines kif dan għal kollox. Ftitira mill-Indonezja lejn Singapore il-pilota talab biex jibdel ir-rotta minħabba l-maltemp, però ftit tal-ħin wara dan tilef il-kuntatt mat-torri tal-kontroll tat-traffiku tal-ajru. Ġraja li minnu fih waslet għal tiftix mill-baħar u mill-ajru sabiex jinsabu l-fdalijiet tiegħu. Il-Ginea, is-Sierra Leone, il-Liberja u n-Niġerja kienu milquta mill-aktar epidemija errieda li qatt laqtet il-punent tal-Afrika, dik tal-virus tal-Ebola. Kien f'Marzu ta' din is-sena li rapporti mill-Ginea ikkonfermaw li d-deni inkontrollabbli li ħafna pazjenti kienu qed isofru kien effett tal-virus Ebola. Biex titnaqqas l-inċidenza ta' tixrid ta' dan il-virus ingħalqu bosta frontieri fl-Afrika. F'Ottubru kellna l-ewwel każ Ebola rrapportat fl-Ewropa, din kienet l-infermiera Spanjola Teresa Romero Ramos, 40 sena. B'xorti tajba wara diversi ġimgħat fi kwarantina hija fieqet minn dan il-virus. Fl-aħħar ta' Diċembru l-Gvern Skoċċiż ikkonferma każ ta' Ebola minn persuna li kienet qed biex titwaqqaf din l-epidemija. Sa Novembru 2014, l-Għaqda Dinjija s-Saħħa ikkalkulat li kien hemm 16,000 każ ta' Ebola u 7,000 persuna illi sfaw vittma tal-virus. Fis-sajf spikkaw il-brutalitajiet tal-Istat Iżlamiku, grupp radikali li okkupa diversi artijiet fl-Iraq u s-Sirja u li bil-mod il-mod jidher li qed jokkupa partijiet fil-Libja. Dan il-grupp jiqpa l-aktar magħruf għad tħanxir bl-ħniena ta' rjus ta' diversi nies, bl-ewwel vittma jkun il-ġurnalist Amerikan James Foley. Ir-reklutaġġ ta' diversi persuni minn dan il-grupp radikali huwa fatt li qed jinkwieta diversi gvernijiet, speċjalment dawk Ewropej. Il-gwerra ta' 50 ġurnata bejn l-Iżrael u l-Palestina ħallit il-fuq minn 2000 persuna Palestinjana mejta, gwerra li rat il-bidu tagħha wara l-qtil ta' 3 ġuventuri Iżraeljani. B'reazzjoni għal dan, l-Iżrael nediet sensiela ta' attakki mill-ajru f'Gaza kontra il-grupp Hamas. F'Lulju kienet feġġet l-ewwel tama l-waqfa mill-konflitt, iżda dan ma seħħx kif il-Hamas reġgħu sparaw sensiela ta' rockets. Kien fawissu li l-ġlied waqaf kompletament, anka grazzi għal ħidma ta' rikonċiljazzjoni li saret mill-Gvern Eġizzjan.
Il-konflitt fil-Libja kompla jissokta matul is-sena 2014. Kien f'dan is-sajf li l-konflitt fil-Libja skala kif il-koalizzjoni bejn il-forzi Iżlamisti u dawk ta' Miżurata infexxet f'attakk fuq l-ajruport ta' Tripli. Attakk li l-Prim Ministru Libjan Abdullah Altini qis bħala attakk terroristiku. Dan l-attakk ukoll ħalla l-effett tiegħu fuq il-Maltin li bdew jiġu evakwati b'mod immedjat mill-Libja. Bħalissa fil-Libja miż-żewġ gvernijiet li qed jiġġieldu għal kisba tal-poter, dak ta' Tripli u ieħor f'Tobruk. Fil-15 ta' Diċembru, Manhoran Monis, refuġġat Iranjan, żamm 9 klijenti u 8 ħaddiema ostaġġi għal aktar minn 16-il siegħa f'kafetterija tal-kumpanija Lind f'Sydney l-Awstralja. Iż-żamma tal-4 ostaġġi intemmet wara intervent tal-pulizija meta l-ħabta tal-4:15 ħin ta' Malta. Ostaġġi deru jiġġu l-barra mill-kafetterija flimkien ma' sparar u splużjonijiet. Monis u 3 ostaġġi oħra tilfu ħajjithom f'dan l-attakk. Aħbar li xxukjat lid-dinja kienet dik ta' attakk vjolenti fuq skola fil-belt ta' Peshawar fil-Pakistan. Attakk li ħalla aktar minn 135 persuna mejta, il-maġġoranza tagħhom tfal. Dan l-attakk qed jitqies bħala l-iktar wieħed qattil u makabru fil-Pakistan. It-Talibani rrefaw ir-responsabilità tiegħu. F'Settembru eluf ta' persuni fosthom studenti żgħażagħ niżlu fit-toroq ewlenin ta' Hong Kong sabiex jipprotestaw kontra l-gvern. Huma rridu li huma stess ikollhom poter jażlu dawk li jmexxuhom u ma rridux aktar li l-kandidati jridu jkunu approvati mill-gvern Ċiniż. B'reazzjoni għal dawn il-protesti l-gvern qal li biex dan iseħħ irid l-ewwel ikun hemm proċess ta' konsultazzjoni paċifika. Kien biss f'nofs Diċembru li dawn il-protesti jintemmu mijiet ta' studenti sfaw arrestati għax fost oħrajn kisru il-paċi pubblika. F'referendum li pparteċipaw fih 85% tal-popolazzjoni Skoċċiża, l-għajta ta' iva l-indipendenza kisbet biss l-appoġġ ta' 45%. Kif mistenni kien hemm diżappunt għal First Minister Alex Salmond li mexxa l-kampanja IVA. Wara r-riżultat huwa ħabbar irriżenja mill-kariga tiegħu. B'reazzjoni għal dan il-vot, il-Prim Ministru Ingliż David Cameron wiegħed aktar saħħa politika lill-Iskozja li se tibda tiddeċidi hi dwar ċertu taxxi, infieq u sistemi soċjali. Din is-sena kien infakkar il-100 anniversarju mill-ewwel ġurnata tal-Gwerra Dinjija. Sabiex kull persuna li mietet fil-perjodu tal-ewwel gwerra tiqpa mfakra, taħt it-torri ta' Londra kien hemm tapit ta' peprin aħmar ta' ċeramika, tapit li ċertament ġibet l-attenzjoni tat-turisti. U nagħlqu f'avveniment li mhux traġiku sakemm ma żommx mat-Taljani jew mal-Ingliżi. Qed nirreferu għat-tazza tad-dinja li fiha t-titlu ta' Champions tad-dinja tal-futbol ingħata lit-tim nazzjonali Ġermaniż. Titlu li ntrebaħ wara x-xarlob tat-tazza tad-dinja organizzata fil-Brażil. Bek ġejna fit-tmiem tal-aħħar programm News.mt għal din is-sena. Aħna naturalment nintaqgħu is-sena d-dieħla u nistgħu ngħidulkom illi mis-sena d-dieħla se nibdew nintaqgħu aktar spiss. Tislijiet u l-lejli tajjeb.